Il-bidliet li se nagħmlu f'Għawdex se jkunu mera ta' dak li se nagħmlu f'Malta. Dan kien il-qofol ta' messaġġ b'saħħtu li għadda l-Prim Ministru Robert Abela fix-xara waqt attività politika bit-tema s-saħħa lil Maltin. Quddiem folla mill-isbaħ li attendit bih ġara biex tisma' l-messaġġ tiegħu, Dr. Abela fost oħrajn tenna l-importanza tal-ispazji komuni bħala sors ta' sens ta' komunità u l-importanza tal-estetika fil-binjiet tagħna. Dan f'kuntest tal-istrateġija tal-Gvern għal Għawdex bħala gżira ta' villaġġi. L-importanza mbagħad ukoll li meta niżviluppaw u nimmodernizzaw ma ninsewx dak li aħna u laqqas dak li konna. U nemmen illi intom l-Għawdeċin din l-istrateġija se tħadmuha b'suċċess. Il-Prim Ministru nota wkoll id-differenzi li qed joħorġu aktar minn qatt qabel bejn min jaħdem favur Malta dejjem u min interessah biss mill-poter. Fil-fatt innota establishment li ħoloq l-oppożizzjoni u li ħsibu biss fil-firda u fis-supervja. Dr. Abela saħaq li quddiem dan kollu il-Moviment Laburista jrid jibqa' li jaraf jista' jagħmel aħjar fil-waqt li jibqa' kalmu sod. Naf din hija triq liebsa, it-triq tal-umiltà, it-triq tal-paċenzja. Naf il qudiem min jattakkak l-istin se jkun illi tattakkah lura. Imma din ma tistax tkun it-triq tagħna. Aħna il-moviment illi jrid jibni, mhux il-moviment illi jrid iħodd il-mibeda ħallu għal ħadd ieħor. Il-mibeda ma tikx sodisfazzjon. Is-sodisfazzjon jagħtuh il-kisbiet. Il-mexxej Laburista nnota kif il-waqt li l-oppożizzjoni titkellem b'mod ħażin fuq Malta u tipprova toskura s-suċċess li jseħħ f'pajjiżna, l-esperti internazzjonali jinnutaw ekonomija b'saħħitha u ġid li qed jinħoloq f'Malta u f'Għawdex. Hawn mhux bissemma l-aħħar credit rating pożittiv minn Moody's li ta' ċertifikat ieħor eċċellenti għall-ekonomija Maltija, imma fakkar ukoll fl-aħħar tbassir tal-Kummissjoni Ewropea tal-jiem li għaddew li qal li Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu billi sostna li rridu nibqgħu maqudin għaliex fl-aqdem mis-saħħa qal li l-għażla ċara bejn li nreġgħu l-arloġġ lura jew nażlu li nkomplu mexxin il qudiem. Sentejn ilu sliftuni il-fiduċja b'saħħitha tagħkom. Beħġarkom tajtuni l-aqwa mandat il qattinata. Issa erġajt għandi bżonkom warajja. Ejjew nagħtu sinjal ċar u b'saħħtu tad-demokrazija tagħna. Ejjew nuru illi f'dan il-pajjiż titwettaq ir-rieda tal-poplu u dan kollu nuruh bil-vot tagħna fl-aqda biss hemm is-saħħa. Xejn ma jista' jwaqqaf is-saħħa tal-vot tagħkom. Is-saħħa f'idejkom, is-saħħa lix-xarejn, is-saħħa lill-Għawdeċin u s-saħħa lill-Maltin.